Silenzju. 48 sija wara li l-OCCRP svelaw il-President Stuart Armin Ernst orkestra manuvri u xnijate biex jelimina politikament lil Chris Fern, l-ex-Prim Ministru ex-mexxej Laburista li jinsab akkużat bi frodi u ħasil ta' flus, Joseph Muscat, sissa m'għamel ebda reazzjoni. F'intervista waħda wara l-oħra l-predeċessur ta' Roberta Bela kemm il-darba nsinwa illi d-dil tal-isptarijiet ma ħadimx fost l-oħrajn minħabba interessi ulterjuri ta' uħud b'referenza ċara għat-tobba. Kemm il-darba ħareġ u b'mod sistematiku kemm għal Stewart kif ukoll għal Vitals minkejja iż-żewġ sentenzi tal-qorti, żewġ sentenzi li ddikjaraw id-dil illi jagħmel il-Gvern Laburista bħala wieħed fraudolenti, żewġ sentenzi li Muscat saħaq illi ma jaqbilx magħhom. Lura fl-2020 ġimgħat biss wara li rriżenja minn Prim Ministru, Muscat kien sejjaħ laqgħa ma' Roberta Bela f'Kastilja biex jikkonvinċih jerġa' jinnegozja kuntratt ta' 250 miljun euro ma' Stewart. Bil-medja lokali dakinhar tirrapporta li Muscat prattikament rid jagħmilha ta' sensar kif qal lil Bela li rid jara li l-proġett ta' privatizzazzjoni tal-isptarijiet jirnexxi minkejja ta' kollu li kien għaddej. Ftit xhur wara f'Marzu tal-2020 il-kumpanija Accutor li kellha rabta ma' dan id-deal titħallas l-eluf ta' euro f'pagamenti separati lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-istess persuna illi issa ma lissinx kelma dwar dak illi Fern u Carmen Chantar qed jirreferu għalih bħala frame-up politiku. Silenzju mhux biss minn Muscat iżda kif solitament issa jagħmel anke mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, illi wara dawn l-allegazzjonijiet kollha fl-aħħar xhur jidher illi kien għadu m'għamel xejn u kellu jkun Fern personali li jmur għand il-Pulizija biex Gafà forsi jċalla. Tajjeb wieħed iffakkar illi l-allegazzjonijiet imbuttati minn Stewart ċoe illi b'xi mod Chris Fern irċieva kickbacks mill-beħ tal-passaporti m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-akkużi ta' frodi illi qed jaffaċċja fil-qorti l-ex deputat Prim Ministru. Intant, persuni qrib sew taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u li tkellmu ma' Net News saħħu illi la darba l-Partit Laburista qed jieħu bħala Vanġelu dak li qed jgħid l-OCCRP f'dan il-każ għandhom ukoll jemminu dak illi kienu saħħu lura fl-2019. Jiġifieri illi Joseph Muscat f'dik is-sena kien l-aktar bniedem korrott fid-dinja.